Festivals Malta fiħdan il-Ministeru mill-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali uffiċjalment ħabret il-ftuħ tal-applikazzjonijiet ta' raba edizzjoni ta' Mużika li se ssir bejn l-14 u s-16 ta' Marzu tal-2024. Min barra li tnieda l-proċess l-edizzjoni li jmista dan il-festival li sar parti ewlenija tal-kalendarju artistiku ġew ippreżentati wkoll it-trofej lir-rebbieħa tal-edizzjoni ta' din is-sena. L-edizzjoni tal-2023 intrebħet mill-kantant Gianluca Bezzina bil-kanzunetta Sabiħa. Il-kanzunetta Jekk mhux int interpretata minn Drakard u Liza Gawci, klassifikat fit-tieni post fil-waqt li M'hawnx bħalek, interpretata minn Jasmine Abela, klassifikat fit-tielet post. Waqt il-konferenza ġew ippreżentati wkoll it-trofej kommemorattivi lil Ryan Paul Abela għall-aħjar arranġament tal-kanzunetta Fuq Putruna u lil Jasmine Abela għall-aħjar interpretazzjoni tal-kanzunetta M'hawnx bħalek. Is-Sur Mast Ryan Paul Abela qasamman l-ħsibijiet tiegħu fuq din l-industrija lokali li qed tingħata l-importanza li ħaqqa mhux biss lill-kantanti iżda wkoll lill-mużiċisti. Il-mużika jedem bħala gost u hija importanti ħafna li jkollna pjattaforma fejn il-mużika live u nispali diretturi oħrajn il-kollegi tiegħi ikollhom avvenimenti bħal dawn fejn ikunu jistgħu jidderġu l-Orkestra Nazzjonali u jistgħu jagħtu l-interpretazzjoni tagħhom. Kompożituri, kantanti, mużiċisti, kollhom mħeġġa li jieħdu sehem f'dan il-festival li jagħti priorità lit-talent lokali fosthom bis-sehem tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Id-differenza jagħmluha l-artisti stess għaliex bħalma qegħdin naraw edizzjoni waħda wara l-oħra, il-prodott li huma jissottomettu qiegħed jintlaqa' tajjeb ħafna mill-poplu Malti u allura minn hawnhekk mill-ġdid inħeġġeġ sabiex ikunu parti mis-suċċess ta' Mużika s-sena 2024. Il-Ministru Mbonnici faħħar il-produzzjoni u saħaq li dan il-festival joffri opportunità biex timraħ il-lingwa Maltija. Minn barra hekk, il-Ministru kompli jgħid li mużika jaqgħad il-familji. Qegħdin niċċelebraw fattur li jaqgħad il-poplu Malti xi flimkien li huwa il-lingwa Maltija illi hija fattur kruċjali li tkompli ssaħħaħ l-identità tagħna bħala poplu. Is-sottomissjonijiet jistgħu jsiru online sal-4 ta' wara nofsinhar ta' 17 ta' Ottubru, jew inkella personalment bejn is-16 u 17 ta' Ottubru tal-2023 fl-Uffiċċju ta' Festivals Malta bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar.